Fl-aħħar ġimgħa l-istorja mill-penna tal-artist David Walliams miktuba speċifikament dwar Malta bl-isem ta' The Golden Bee Adventure sabet posta fis-suq tagħna fil-forma ta' ktieb illustrat. L-istorja miktuba għal tfal żgħar tara fil-qofol tagħha in-naħla Maltija li tidher lil tifel waqt li jkun fuq btala waqt li tieħdu lura għaż-żmien l-assedju l-kbir waqt l-avventura li tispiċċa fuq is-sett tal-aħħar blockbuster miġbud f'pajjiżna Gladiator 2. One News ħal opportunità jitkellem mal-illustratur tal-ktieb Chris Piteri li qasam magħna l-proċess twil biex l-istorja setet tiġi żviluppata fi ktieb, proċess li ilu jaħdem fuqu minn Jannar li għadda. Bħala proċess jibda milli l-ewwel nkitbet l-istorja minn David Walliams u mbagħad samna l-istorja f'diversi paġni u hemmhekk jien bħala l-illustratur bdejt nara xi stampi u karattri ħandaħlu biex ngħidu din l-istorja l-iktar mod vivaċi ħanejtek possibbli. Ġifri wara samna l-istorja f'diversi xeni, u mbagħad bdiet it-tpenġija biex naraw il-prodott finali. Mbagħad ovvjament tlestit tibagħtu għall-feedback, tirċievi l-feedback, tirranġa li hemm bżonn sakemm wasalna għall-prodott finali. Għal Spitieri din il-produzzjoni li kienet kollha kemm lokali kienet esperjenza li mhux se jinsa, anke għaliex hemm għan nobli wara l-inizjattiva li tajn lil dawk l-aktar vulnerabbli. Il-ktieb huwa available minn diversi ħwienet tal-kotba għal prezz ta' €10 u l-flus ħajnġabru minn dal-ktieb ħajmorru għal Malta Community Chest Fund.